Il-Partit Laburista illum qed jitkisser minħabba numru ta' persuni idjoti. Hekk saħaq l-eks kunsillier u militant fil-Partit Laburista Desmond Zammit Marmara f'artiklu fit-Times of Malta. Zammit Marmara saħaq li l-esperjenza tiegħu twasslu għal konklużjoni li ħafna laburisti li sejħilhom intellettwali jew saru totalment disgustati jew inkella huma stess saru parti minn moviment politiku li jpoġġi l-poter fuq kull ħaġa oħra. B'Zammit Marmara jgħid li dan jiġri għax jafu li se jgawdu bil-partit tagħhom fil-gvern. L-eks-esponent tal-Labour stqar li ħafna laburisti li ma jaqblux ma dak li għaddej f'pajjiżna qed jażlu li jitkellmu biss wara bibien magħluqa u mhux b'mod apert għaliex huwa ovvju li ħafna minnhom jibżgħu li jispiċċaw fil-kotba suwed ta' dawk fil-poter. Fl-artiklu ta' Times, Desmond Zammit Marmara juża ħafna it-terminu intellettwali fejn jispjega li bieħed jirreferi għal nies li għandhom imħuħ u jużawhom u saħaq li hija ħasra li l-inqas nies intelligenti u l-aktar nies mingħajr edukazzjoni huma dawk li jiddominaw fil-Partit Laburista. Marmara jkompli jispjega u jiddeskrivi s-sitwazzjoni fil-Labour billi jistqar li in-naġ bla moħħ huma akbar minn dawk li huma intelligenti biżżejjed biex jużaw moħħhom u jinsisti li l-kriżi li qed taħkem il-Partit Laburista qed tkompli toħroġ biċ-ċar il-qasma li teżisti. Is-sitwazzjoni politika f'pajjiżna kienet diskussa wkoll waqt TVAM fejn l-akademiku u lettur fl-Università ta' Malta Mario Thomas Vassallo saħaq li hemm laburisti li mhux kuntenti b'dak li qed jaraw. Prim Ministru jaf ukoll li hemm ċertu laburisti li mhumiex ferħanin bil-mod ta' kif sejrin l-affarijiet. U allura fi żmien ta' elezzjoni il-widna tal-politiku donna jinħalli x-xema u tibda tismeżjed. Waqt dan l-istess programm Vassallo qajjem diversi punti interessanti fosthom dwar it-taxxa. L-gvern issa speċjalment il-Ministru tal-Finanzi iktar minn ħaddieħor qed jerġa' jitkellem ħafna fuq il-moralità fiskali għaliex hawn ħafna flus fi bwiet in-nies jew fi bwiet in-negozjanti li suppost marru għand il-gvern għax dawn huma taxxi dovuti li ma tħallsux. U jidher li wara l-elezzjoni jidher li se jkun hemm programm skedatu massiv ta' kif il-gvern jiġbor flusu. U allura dik tista' tgħid li hija miżura tal-issikkar taċ-ċinturin, hija miżura soċjali u ġustizzja wkoll. Ma Mario dik kienet xi ħaġa li dak li huwa dovut lil-ċesri li tingħata lil-ċesri. Aktar milli tiġi skartata mill-partit Laburista f'dal-każ, però l-Ministru tal-Finanzi isemmija. Dan fil-waqt li jissemma wkoll il-bżonn li tingħata viżjoni ċara l pajjiżna u mhux nagħtu lill-poplu affarijiet short term indirizzati biex irrebħu il-voti. Hemm maġġ kbir għal element ta' viżjoni fit-tul fejn irridu nieħdu dal-pajjiż iktar milli viżjoni minn issa għal xahar ieħor xahrejn oħra. Kien Kutajjar, Net News.